isib postu ġala darba l-Knisja tkun mimlija nżommu l-ispazji il-persuni l-oħrajn nitolbuhom jibqgħu barra. Imbagħad jiġi s-saċerdot u iqarbinkom hemm barra stess. Illum għalina hija ġurnata importanti ħafna għal dan is-santwarju għaliex qegħdin niċċelebraw is-86 anniversarju minn meta saret l-inkoronazzjoni tal-kwadru tal-Madonna ta' Pinu. Inkoronazzjoni kienet saret mill-Kardinal Lepissier fisem il-Papa. Warek illum magħna biex infakru anke dan l-avveniment għandna magħna l-eminenza tiegħu il-Kardinal Mario Grech li ġie propju hawnhekk biex mhux biss jirringrazzja lil Madonna imma jitloba u jistieden lilna nitolbu għalih l-aktar f'din il-biċċa xogħol qiebsa li qiegħda ssir fil-Knisja mmexxija minnu is-sinodu tal-isfijiet li għadu kemm nieda il-Papa Franġisku. U għalhekk nitlobkom inqumu bil-wifqa biex nagħtu bidu issa għal din iċ-ċelebrazzjoni. F'isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu,
Il-paċi magħkom. U pjaċir tiegħi li llum inkun magħkom f'dan is-santwarju tant għażejs għalina u għalija. Jiena meta nitlob mal-Papa nkun San Pietru. San Pietru ikbar minn hawn, imma m'għandux x'jaqsam magħha. Għax din hija d-dar tal-Om tagħna Marija. U għalhekk bi pjaċir li naqgħod magħkom f'din il-rikorrenza partikolari. Ġifieri meta 86 sena ilu kien ġie l-Kardinal Alessio Lepessier biex jinkoruna il-kwadru tal-Madonna. Illum hawn jien, wieħed minnkom biex nirringrazzjaw lill-Alla tal-li tagħna dan id-don kbir. Mhux biss tagħna lill-Ommu, imma lill-Ommu illi kif kien jgħidilna il-qaddej Alla Dummekiel Attart kien direttur spiritwali tagħna s-seminarju tkellmet bl-Awċi. Kif semmeta Carmena Grima. B'dawn is-sentimenti ħbib tiegħi ejjew narfu n-naqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lil Alla l-imbierek. Nistqar l-Alla li jista' kollox li l-kom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-mejl, bil-ħallejt dmirijieti tiegħi bl-ikbar tiegħi għalhekk nitlob il-Mqaddsa Marija Dejjem Verġ l-Anġel il-Qaddisin kollha tolbu għalija iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla ħanejn iqaf magħna bnedmin dajfa. U jalla din il-kelma li aħna bnedmin dajfa ma jgħidu biex biss bil-fum imma nemnuha li aħna dajfejn. Enna biex aħna namlu l-festa tal-om qaddisa ta' Alla imtella s-sema meqjuma f'dan is-santwarju nazzjonali tal-Madonna ta' Pino bil-għajnuna tat-talb tagħha nintrefew minn ħżunietna u nirbħu il-maltemp tal-ħajja. Bibnek Ġesu Kristus Sidna li huwa Alla li miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktib ta' Ġob. Il-mulej wieġeb lil Ġob minn ġod tempesta u qallu: min kien dak li jagħlaq il-baħar bibien meta damb qawwa ħareġ mill-ġuf, meta bisħab li bbistu u bidlan fi sqejtu, meta truf tiegħu qetlu bħal xadbiet u bibien li bihom għalaqtu u wetlu sa hawn biss tasal u mhux aktar, ma taqbisx minn hawn il-qawwa ta' mwieġek. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-mulej għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Dawk li jbaħru fuq l-ċfna li jinnegozjaw fuq l-ibħra bla tarf, raw l-opri tal-mulej u l-ġubijiet tiegħu f'qiegħ il-baħar. U ordnaw qajjem riefnu li nqanqal imwieġ il-baħar, olew sa smewiet u niżlu sa qiegħ il-baħar. Qalbhom ditferfer bil-biża', roddu l-ħajr lill-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Għajtu lill-mulej fil-hemm tagħhom u midwejjaq tagħhom ħelishom u bidel ir-riefnu f'żiffa u sikket mewġ il-baħar. Roddu ħajr lill-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Huma ferħu għax ibnazza u wassalhom sal-port li xtaqu. Ħajroddu ħajr lill-mulej għal tjubitu għall-ġubijiet tiegħu mal-bnedmin. Roddu ħajr lill-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. It-tiena qari. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawla Apostol Korintin. Ħuti, l-imħabba ta' Kristu ġġelna naħsbu dan li wieħed miet għal kulħadd, mela kulħadd miet u miet għal kulħadd biex dawk li jgħixu ma jgħixux għalihom infushom, imma għal dak li miet u rxoxtaq għalihom. Għalhekk aħna ma narfu lil ħadd skont il-ġisem, jekk arafna l-Kristu skont il-ġisem, issa ma narfuhx aktar hekk. Meta wieħed jingħaqad ma' Kristu, isir ħolqien ġdid. Il-qadim għadda u daħal il-ġdid. Il-kelma tal-mulej.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Darba fil-għaxija, Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: ejjew naqsmu għax-xatt ieħor. Ħallew in-nies u ħaduh magħhom kif kien fid-dgħajsa u marru miegħu dgħajjes oħra. U qam riefnu kbir u l-mewġ beda tjiela għal ġo-dgħajsa hekk li kienet ġabdiet timtela bl-ilma. U kien fil-poppa rieqet fuq imħadda. Għajmuh u qalulu: Mallem, dan qisu mhux xejn għalik li aħna se nintilfu. Imbagħad qam, ordna lir-rieħ u qal lill-baħar: iskot, biżżejjed. U r-rieħ waqaf u waqgħet kalma kbira. U qalilhom: dal-biża' kollu għaliex? Mela m'għandkomx fidi? U qabadhom biża' kbir u bdew jgħidu lil xulxin: dan minu mela sabiex saħansitra ir-rieħ u l-baħar jisimgħu minnu. Il-kelma tal-mulej. Hemm passaġġi mill-Vanġeli li huma tqal għal min u għalija, imma hemm passaġġi bħal dak il-Vanġelu li smajna llum illi jinżil li qasel. Għaliex naraħ illi huwa Vanġelu li jirrifletti il-ħajja tiegħi u l-ħajja tagħna. Il-Vanġelu jgħidilna li Ġesu darba minnhom lill-apposta qallhom: iwa ejja mmorru x-xatt ieħor, ix-xaqliba l-oħra. Imma jgħidilna li kien fil-għaxija u allura ix-xemx kienet jekk ma niżlitx kienet kważi niżlet. U jgħidilna wkoll li bħal sajjetta fil-bnazzej faqqet tempesta mingħajr ma kienu jistennewha. Ejdu li ftit ħbib tiegħi din hix l-istorja tagħna. Tagħna individwali, tagħna bħala familji, anke tagħna bħala komunità. Illi nsibu rwieħna li x-xemx tinżel mill-ħajja tagħna. U allura jkun hemm id-dlam li ħabta u sabta mingħajr qatt ma tkun ħlom dibija tfaqqa mal-tempata fil-ħajja tagħna. U tibda tħoss li id-dgħajsa tiegħek, id-dgħajsa tagħna qed timtela bl-ilma u qiegħda tereq u aħna nerqu magħha. Din l-esperjenza ta' kull wieħed u waħda minnha ħbib tiegħi tal-umanità. U allura nifhem ukoll lill-apostli illi jimtlew bil-biża' bil-qtieħ il-qalb u l-ġusi jgħidulu: iwa int ma jimportak xejn minna,
Naħseb li kienet domanda li tfieri il-qalb ta' Ġesu. Kif jista' jkun? Ġesu ma jimportax minnej u minnek. Tgħidli imma dan f'dan il-kwadru kien rieqet u rieqet fuq imħadda. Mhux għajnu marret bih, imma raqat komdu fuq imħadda. Imma jistax ikun ħbib tiegħi illi Ġesu raqat fuq l-imħadda minkejja li qamet il-maltempata, minkejja li bil-lejl ma jafux fejn ser jaħbtu, raqat fuq l-imħadda Ġesu kellu din il-fiduċja fil-missier. Li l-missier mhux sejjer iħallih waħdu, la lilu u lanqas lil dawk li kienu tiegħu. U għalhekk ħbib tiegħi fil-maltempati tal-ħajja tagħna, fid-dlamijiet tal-ħajja tagħna, meta aħna nibdew neqtew qalbna, ejjew nisemgħu l-Kristu jgħidilna, imma fejn hi l-fidi tagħkom? Fejn il-fidi tagħkom? Fis-sens għandek fiduċja fija jew le. Interessanti bibti li għal-minu kif narajjin li il-maltempata mhux biss kixfet kemm dawn in-nies li kienu sajjieda imma kellhom id-djufija tagħhom. Intom timmaġinaw sajjied jobrom il-mustaċċej jibża fil-maltemp. Jiena niftakarni kemm il-darba qed naqsam minn Malta l-Għawdex bil-lejl. Meta kont ninżel nagħti s-servizz tiegħi fid-Djoċeżi ta' Malta. U ġieli ġejt fix-xitwa bil-lejl u jkun il-maltemp, matul il-ġurnata ma kontx nibża, imma ngħidilkom bil-lejl nibda ngħid imma min jaf x'mewġa ġejja u tolqot il-vapur. U l-biża tiegħi ma kienx infundat għax darba qalilu wkoll kaptan. Għalli aħna bil-lejl ikollna ftejt ta' tħassejb għax ma tkunx taf ġej il-kurrenti kif inhuma. Ġifieri il-maltempata tikxef ukoll il-limitazzjonijiet tagħna, id-djufija tagħna. Dawk li aħna naħsbu li huma iċ-ċertezzi tagħna mhuma ċertezzi xejn. Il-proġetti l-kbar tagħna jisfaw fix-xejn. Dik veru. Però il-maltempata kienet l-okkażjoni biex l-apostli jintebħu li Ġesu kien magħhom fuq id-dajsa. U min kien minnu Ġesu illi mhux ħajħallihom jerqu. U forsi tista' tkun il-maltempata tal-ħajja tagħna, maltempata madwarna u maltempata interjuri. Illi tista' tkun ukoll mument ta' grazzja, ħbib tiegħi, biex aħna niskopru minnu Ġesu u li Ġesu huwa magħna. Għalhekk għażiż ħija, għażiż uħti, x'inhi l-maltempata li għaddej minnha int u l-familja tiegħek, taqtax qalbek. Għaliex il-mulej huwa magħna. Il-mulej huwa magħna. Jalla jkollna din il-fiduċja fih. Imbagħad inta f'xnejt kieku l-apostli kienu tal-affarijiet tagħhom, kieku setgħu jerfgħu ħarsithom lejn is-sema.
Tafu x'jaraw? Jaraw il-kewba tal-baħar. Min għandu f'tidija tad-tbaħħir jaf x'inhi il-kewba tal-baħar. Għalina l-poplu tal-Alla il-kewba tal-baħar għandha isem, hija persuna, Marija, Stella Maris. Jgħidu li kien San Girolamo illi biżbal lill-Madonna, biżbal għax ittraduċa xi ħaġa ħażin. Lil Marija sejħilha il-kewba tal-baħar Stella Maris. Jifieri dik illi minkejja id-dlam, minkejja l-maltemp, imma twassalna, toħroġna bil-maltempati tal-ħajja. U fuq dan m'hemmx għalfejn ngħid ħafna għaliex dan il-post li qegħdin fih, dan is-santwarju tant għażiż għalina jitkellem waħdu. Hekk min jaf kemm il-Madonna mġewwa rat maltempati li ressaqnila aħna fiħdana. Li l-antenati tagħna matul dawn is-snin poġġew f'ħoġora. Għaliex emnu li Marija hija l-kewba tal-baħar. Tal-baħar imqallib. F'dan is-santwarju jiġu mhux biss Maltejn u Awċejn, imma wkoll ħafna barranin. U għandna xorti, ħbib tiegħi, li aħna għandna din il-kewba tal-baħar fil-maltemp tal-ħajja. Meta kont żgħir, fil-kamra fejn konna norqdu id-dar. Bil-lejl hemm tieqa li tagħti lejn dawn in-naħat. U kultant jgħaddi dawl. Kien il-fanal ta' Ġordan dak iż-żmien. Imma llum jiena kbirt u nifhem li dak id-dawl ma kienx il-fanal ta' Ġordan. Imma kien id-dawl ta' dan is-santwarju. Id-dawl ta' din il-kewba li tiddi Marija. Illi iddawal lil-jieli tal-ħajja. Illi tenna biex ngħaddu minn maltempati kbar fil-ħajja. Allura, eżiż devoti tal-Madonna ta' Pino, kif 86 sena ilu il-poplu tagħna għaraf lil Marija bħala reġina tagħna u poġġiela il-kuruna, ejjew aħna llum ukoll nerġgħu nirrikonoxxuha mhux biss bħala ir-reġina tagħna, imma bħala il-kewba illi tenna noħorġu mill-maltemp tal-ħajja. Permettuli nagħlaq b'talba li kiteb San Bernard dwar Marija. U tgħidlek, int li taraf li tul ħajtek aktar titqalleb fuq ġifen fil-maltemp milli timxi sod fuq l-art, tħarrikx għajnejk mid-dija ta' dik il-kewba. Jekk ma tridx tereq taħt il-mewġ, jekk iqumu l-irwiefen tat-tentazzjoni, jekk tinkalja fuq sikek l-inkwiet, ħares lejn il-kewba. Sejjaħ lil Marija. Jekk megħlub mill-mewġ tal-gburija, l-ambizzjoni, l-ejra, il-kilba għal ġieħ, ħares lejn
il-kewba. Sejjaħ lil Marija. Jekk ir-rabja jew ir-reba, jekk xewqat il-ġisem, ġifen għaqlek jinkaljaw, ħares lejn il-kewba u sejjaħ lil Marija. Jekk imħawwat bil-ħażen taħtijietek, bit-tingejs tal-kuxjenza konfus, jekk imwerwer mill-ħaq tal-ġustizzja, jekk qiegħ l-imrar messejt u t-tama tlift fl-abbiss, aħseb f'Marija. Fil-perikli u fid-dwejja, fid-dubjej ta' emilek, aħseb f'Marija. Sejjaħ lil Marija. Timxi jint warajja, triqatek ma tiksirx. Titlob lila, tamietek ma titlifx. Taħseb fija li lin ma tintilifx. Waqt li twiznek ma taqax. Waqt li tħarsek ma tibżax. Waqt li jgħid mexxejk int ma tejjiex. Bil-grazzja tagħha tasal fil-port tas-salvazzjoni. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Flimkien nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen bħala wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu. Ibn waħdin ta' Alla. Ibnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn. Ibnissel natura waħda mal-Missier niżel mis-smawiet għalina l-bnedmejn wal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnuh fit-teletum għammen bil-wiet kont il-kodba mqazza tal-assema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandi jerġi bil-glorja biex jagħmel ħaq il-ħajjin u l-mejtejn. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li għati l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li juweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-wiet. Faqda sħiħa ma' Marija il-Verġinjom il-mara tal-fidej, dejk li ta' tħajjita kompletament lill-Alla, impoġġu fidejja it-talbiet tagħna u taħutna biex tressaqhom quddiem it-tron ta' Alla. Għall-insara sabiex jagħtu xhieda ta' fidi fi Kristu u juru l-preżenza tiegħu fid-dinja nitolbu. Għall-gvernijiet biex ifasslu pjanijiet ta' ħarsien ekoloġiku u ta' rispett lejn il-qawwa tan-natura nitolbu. Għalina biex fit-tempesti tal-ħajja ma naqtgħux qalbna mill-għajnuna ta' Kristu imma nemmnu fil-qawwa tiegħu lis-salvana nitolbu. F'dan il-jum għażiż għalina li fih qed infakru l-anniversarju mill-inkoronazzjoni tal-kwadru tal-Madonna ta' Pinu, mill-ġdid impoġġu taħt il-ħarsa materna tagħha lill-familji kollha tagħna, partikolarment lill-morda u lil dawk li jduru bihom nitolbu. Omu li Alla tagħna li oġbok issejħilna biex niġu f'dan il-post għaddejs
li minnu bl-interċessjoni tal-Verġni Marija imtella s-sema ixxerret għad kbir ta' grazzji fuqna, għatina qalb safja u twajba ħalli inħabbirku nikbru fil-fidi u immexxijin mill-kelma tiegħek nitalmu nafdaw biss fejk. Dan nitolbuh bl-interċessjoni tal-Tagħna ta' Pinu. Bi Kristu Siedna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla, il-Missier jista' kollox. Ferħanejn fil-festa tom ibnek nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħej biex b'din il-qima qaddisa u l-grazzja tiegħek niksbu dejjem iżjed il-frott tal-fidwa tagħna. Bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom nerfew qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġġejt għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr, infaħruk u nberkuk waqt li qegħdin nagħtu ġieħ lill-Verġni Mqazza Marija. Bil-qalb bla teba hija laqet il-verb tiegħek u stħaqilha tnislu fil-ġuf tagħha ta' Verġni. Tat lid-dinja lil dak li ħalaq kollox u hekk waqfet mal-Knisja fil-bidu tagħha. Ma' ġenb is-salib hija laqet l-aħħar xewqat tal-imħabba ta' Alla għalina biex tħares bħala wlieda lill-bnedmejn kollha imnislejn għal ħajja tas-sema bil-mewt ta' Kristu. Sieħbet it-talb tagħha ma' dak tal-Apostli
jew magħhom kienet tistenna il-miġja tal-Ispirtu imwiegħed. U hekk saret ġbija tal-Knisja titlob. Imtella fil-glorja tas-sema b'imħabba ta' tieħu ħsieb il-Knisja fid-dinja, tħarisha fil-mixi tagħha lejn is-sema sa ma jasal jum il-mulej fis-sebħ kollu tiegħu. Għalhekk flimkien mal-anġeli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u nkantaw bla qiegħda. Għaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qudusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħa il-ħobs, rat il-ħajr, qasam ta' id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċej ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt bil-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja il-kalċej tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex taqduk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Kardinal Marju u mal-Ministri tiegħek kollha.
Ftakar ukoll frutna niraqdu l-bikama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, partikolarment il-qaddejjien Tony Gauci. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sens tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk, għaddililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazza u Malla Marija, mar-raġel ġust tagħha l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-Mulej Ġesu. Missierna li jintej fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikoll it-tritent fis-sema u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrej, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-midġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li inti trejt fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Danu l-ħaruf talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagramenti tas-sema aħna niċċelebraw il-festa tal-Verġini Imqazza Marija ta' Pinu, il-kewba tal-baħar. Għamel fil-ħnina tiegħek li nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu il-misteru tal-fidwa kif jixraq bi Kristu Sidna. Fil-waqt li nirringrazzja l-eminenza tiegħu, Kardinal Mario Grech, li ġien biex jiċċelebra magħna din l-Ewkaristija, jew aħna wkoll li nweduh it-talb tagħna partikolarment f'dan iż-żmien partikolari tal-Knisja, iż-żmien tas-Sinodu li l-Papa għadu kemm qiegħed iniedi. Issa fit-tmiem din il-quddiesa se nitlu fil-kappella fejn hemmhekk mhux biss ngħidu t-tlet Ava Marijiet li talbitna Omna Marija, imma npoġġu is-sejħat kollha li l-Mulej jagħmlilna. Impoġġu anke il-mewġ li forsi ħafna drabi jaqtalna qalbna taħt il-mant ta' Marija biex tkun li twassalna fil-port tas-salvazzjoni. Il-port tas-salvazzjoni moħat tajr bina Ġesu. Qabel ma natikom il-barka, il-ħamis li għadda kont mal-dusija tiegħu il-Papa, wetlu dal-weekend ħammur lura lejn pajjiżi u l-ħadd ħan iċċelebra l-Ewkaristija fis-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu għalli itolbu għalija u nibat il-barka tiegħi lill-poplu tagħkom. Irċievu l-barka tal-Missier tagħna l-Papa, imma fl-istess ħbib tiegħi inwiżnuh bit-talb tagħna. Il-Mulej magħkom. Ikun imbierek isem il-Mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-Mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. L-Anġelu Talla ħabbar lil Marija. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Hawn għaddejja tal-Mulej. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U l-Iben Talla sar bniedem. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek imberka inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Itlob għalina qaddieshom Alla. Salve Regina.
morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.